It-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista qed tagħmel pressjoni fuq l-eks kap tal-istess partit, Adrian Delija, biex joħroġ bħala kandidat tal-elezzjonijiet li jmiss tal-Parlament Ewropew li huma skedati għal Mejju tal-2024. Dan ikkonfermatu Times of Malta li qalet ukoll li Delija ma rridx jitkellem mal-Gazzetta dwar x'inhuma l-intenzjonijiet tiegħu. Sorsi fil-Partit Nazzjonalista qalu lil One News li l-establishment tal-partit kienet tama li meta sentejn ilu rnexxielu jwarab lil Delija mitmum tal-partit biex minfloku jidħol Bernard Grech kien se jkun qata ras il-karriera politika tiegħu. Madankollu l-istess sorsi qalu li l-aħħar daħka kienet ta' Delija li fl-elezzjoni ġenerali ta' Marzu li għadda telab saħħa kbira minn żewġ distretti. Din ir-rebħa personali ta' Delija rabtet id Bernard Grech u ta' madwaru li kellhom ibaxxu rashom u jagħtuh rwol prominenti sew fit-tim tal-kelliem ewlenin tal-Oppożizzjoni. Is-sorsi tagħna fid-Dar Ċentrali jitkellmu dwar il-biża' li hemm fil-partit li l-influwenza ta' Adrian Delija tkompli tissaħħaħ, partikolarment fid-dawl tal-fatt li xejn inqas minn 28% tal-kunsilliera ma tawx l-appoġġ tagħhom lil Bernard Grech biex jiġi kkonfermat kap fl-elezzjoni li saret fil-Kunsill Ġenerali ftit jimilu li fiha ma kellu l-ebda kompetizzjoni. F'din is-sitwazzjoni skont is-sorsi tagħna ħadd ma jista' joħodha bħala fatt li Delija ma jerġax saħansitra jitħajjar li jerġa' jikkontesta l-kariga ta' kap fil-futur. Quddiem dan kollu, is-sorsi kummentaw li Bernard Grech u ta' madwaru qed ifittxu attivament mod kif mingħajr ma joqorsu żejjed l-fazzjoni ta' Delija u jqanqlu aktar irwiefen fil-partit, ibeduh kemm jistgħu mill-aċċess għal poter fil-partit billi jibatuh iservi fil-Parlament Ewropew fi Brussell. It-tama tal-establishment hi li kif jgħid il-Malti il-bot mill-lajn il-bot mill-qalb. Jekk Adrian Delija jibda minn issa jikkonċentra fuq il-Parlament Ewropew, allura Bernard Grech ikun jista' jikkonċentra binqas inkwiet fuq li jkompli jikkonsolida l-pożizzjoni tiegħu fit-tmum tal-partit, mingħajr ma jkollu ma saqajh eks kap li għadu jqisu bħala teddida kbira għall pożizzjoni tiegħu bħala l-kap attwali.